سلام عليك Maria, per grazia mia, il mulei mie, il mulei mie, imbek inti fost in-nisa. Sister Teresa Camilleri Agostinjana, nsellimlek u nilqek għal-riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Naraw Marija Omna semmiha biħsieba tal-limna llum ta' mit-titli oriġinali li tagħna Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija Mara ta' żminijietna. U t-titlu sabiħ ferm sa nirriflettu llum flimkien ma' Omna Marija li jġib l-isem Marija Mara tal-poplu. Iva, il-mulej propju minn hemm għażilha. Illum kieku ngħidu mill-kwartieri popolari mimlija bl-araq u mazza fil-ħama. Mill-kwartieri baxxi fejn l-erejjex tal-foqra jekk għadhom weqfin fuq riġlejhom, dan għax iserħu waħda mal-oħra. Jiġuni f'moħħi ċerti periferiji fejn in-nemus jinġabar fuq l-għadajjar fit-toroq u d-dubbien jittajjar fuq il-ħmieġ tal-bniedem. Jew f'ċerti żoni taċ-ċentru storiku imżejna bil-ħwejjeġ fuq il-perċa fejn ma tarax ħlief binjiet għoljin bl-istess storbju u l-istess kiet. Iva, il-mulej hemm skoprija lil Marija Omna fi sqaqien dojo imsensla ġo xulxin, imfewħa bil-minestri tal-ikel ta' nofsinhar u mennija mill-bejjija tal-frott u l-xejjex. Qalb it-tfajliet li mill-galleriji tagħhom mimlija wart kienu jitkellmu fuq l-imħabba. Fil-bitħa fejn il-ġirien mal-aħħar tmattira dawn kienu jtawlu sa filgħaxija jirrakkuntaw qabel jintemm iż-żejt tal-musbieħ u jinstema' d-daqq tat-tidwir tal-infietaħ u jissakru il-bibien ta' barra. Hemm marsaba lil Marija mhux fil-vjali tal-kapitali imma fir-ħajjel tar-rajja li mank jissemma fit-Testament il-Qadim, anzi imkasbar mis-sarkażmu pubbliku ta' dawk li kienu joqogħdu fil-bliet xkejkna tal-qrib. X'qatt jista' qalu darba joħroġ tajjeb minn Nażaret. Hemm skoprija lil Marija iva qalb in-nies komuni u għamilha tiegħu Alla, għamilha tiegħu lil Marija. Marija ma kienet nieżla mill-ebda dinastija partikolari. L-ardika tal-familja tagħha ma kellha ebda stemmi nobiljari biex tiftaħar bħalma kellha dik ta' Giuseppi. U iva, imqar jekk kien spiċċa jaħdem ta' Mastru Daxxa, kien ġej Giuseppi mir-razza illustri ta' David. Imma Marija kienet mara tal-poplu, kienet ċorbot mill-kultura u l-lingwaġġ tiegħu, mill-istess ritornelli tal-kanzunetti u mis-segretezza tal-biki, mid-drawwa ta' skiet u mill-ġrieħi ta' faqar.
tiegħu. Mela issemmija. Qabel ma saret Marija kienet bint il-poplu, anzi kienet tagħmel parti mill-aktar ruħ ġewwinija tal-poplu, mill-Anawin, il-kotra tal-foqra, mill-fdal ta' Iżrael li tista' tgħid baqa' sħiħ wara l-eżilju ta' traċedji nazzjonali, jiġifieri minn dak il-fdal ċkejken li kien żamm ħajja it-tamiet tal-profeti li fih kienu għadhom sħaħ il-wediet tal-patriarki u li minnu kienet tgħaddi il-ħajta komuni tal-fedeltà. Dan kien ħabbar Sofonija qal u nħalli f'nofsok poplu umli u mċekken u fisem il-mulej ifittxu l-ken dawk li jifdal minn Iżrael. Mara tal-poplu Marija titħallat mal-pellegrini li jitalaw lejn it-tempju u magħhom tanni s-salmi. U jekk f'wieħed minn dawn il-vjaġġi tilfet lil Ġesu ta' 12 sena, dan għax ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fi triq magħhom. Ma setgħetx timmaġina lil-bina Marija barrani għan-nifs tan-nies komuni. Insibu fil-Vanġelu ta' Mark ikona ta' ġmiel li ma bħalu li turina in-natura, il-vokazzjoni u d-destin popolari ta' Marija. Jum wieħed wara l-Ġesu kien qed ikellem lil-folla li kienet qiegħda tisimgħu bil-qiegħda madwaru, tasal Marija flimkien ma' xi qraba oħra tiegħu. Lil min jarfu bil-preżenza tagħha Ġesu. Waqt li jdur jaħares madwaru u jippunta sebgħu lejn il-folla jgħidlu din hi ommi Jara. Mal-ewwel daqqatajn jista' jidher nuqqas ta' rispett, imma it-tweġiba ta' Ġesu li jidentifika lill-ommu mal-folla hija l-isbaħ mafkar imwaqqaf f'ġieħ Marija, mara li issir ommu. Bil-qalb miegħi eżis semmija ngħidula Santa Marija mara tal-poplu, għallimna naqsmu man-nies il-ferħ u t-tamiet, id-niket u l-uġieħ li jimmarkaw il-mixja taċ-ċiviltà tagħna. Għatina l-gost li noqogħdu f'nofshom bħalek fiċ-ċenaklu. Eħlisna mill-autosuffiċjenza u uħroġna Marija il-barra mill-bejtiet tal-iżolament tagħna. Santa Marija, mara tal-poplu, grazzi għax int għext minkeb man-nies qabel u wara t-tħabbira tal-Anġlu u ma pretendejtx minn Gabriel xi skorta remanenti ta' kerubini li toqgħodlok gwardja tal-unur fuq l-għadba ta' darek. Grazzi, għax imqar jekk kont taf li intom Malla, int ma rtirajtx fl-appuntamenti
ta' l-aristokrazija spiritwali tiegħek, imma rrid Marija idduq sal-aħħar l-esperjenzi foqra u tawġieħ il-qalb tan-nisa kollha ta' Nażareth. Grazzi Marija, għax fis-sajf kont issieħeb mal-kor tan-nisa ħerġin għall-ħsad fil-kampanja msajra mix-xemx u fin-nofs ta' nari xitwija waqt li kont tisma' r-ragħd ikarwat fuq l-għoljiet tal-Galilea u kont tibża kont tidħol tiskien fid-djar tal-ġirien. U s-sibt biex tfaħħal lill-Alla kont tieħu sehem flimkien ma' sħabek fil-funzjonijiet komunitarji tas-sinagoga. U meta l-mewt kienet iżżur ir-raħal kont tagħmel kumpanija lill-qraba u il-maktur kont ixxarbu bis-sola u dmugħ Marija. U fil-jiem ta' festa, meta kien se jgħaddi minn quddiem tagħkom il-korteo tat-tieġ, kont tistenna int ukoll fit-triq u tiġġebbed kemm tista' fuq ponott subajk biex tara aħjar lill-arusa. Santa Marija, Mara tal-Poplu, illum iżjed minn qatt qabel neħtieġuk. Qed ngħixu żminijiet diffiċli Marija Omna, fejn l-ispirtu komunitarju safa mxejjen mis-sindromu tas-setta. Flok l-ideali tal-aktar solidarjetà wiesa' daħal l-istin tal-fazzjonijiet. Il-qawwa li tagħti xejra universali lill-istorja sabet ruħha tħabba twiċċa mal-iskontru mal-inkoniku ta' tqassim eżatt ta' ghettos u razzezz. Il-partit jirbaħ fuq il-ġid pubbliku, l-unjoni fuq in-nazzjon, il-kappella fuq il-Knisja. Nitolbuk Marija, għatina daqqatit biex nistgħu insaħħu l-kuxjenza tagħna ta' poplu li qed inħossuha qabdet it-triq tan-niżla. Aħna li nemmnu li definizzjoni insejħu lilna nfusna poplu ta' Alla inħossu li għandna nagħtu xhieda qawwija ta' komunjoni li fuqha d-dinja tista' tmiett il-passi tagħha. Int, onorifiċenzja popoli nostri, ibqa' qrib tagħna f'din il-biċċa xogħol qiebsa. Mhux ta' bxejn ta' intennulek fil-kant u ngħidulek ħares fuq il-poplu tiegħek, o Sinjura sabiħa. Santa Marija, Mara tal-Poplu, għallimna naqsmu man-nies il-ferħ u t-tamiet, in-niket u l-uġieħ li jimmarkaw il-mixja taċ-ċiviltà tagħna. Għatina il-gost li noqogħdu f'nofshom bħalek fiċ-ċenaklu. Eħlisna mill-autosuffiċjenza u uħroġna il-barra mill-bejtiet tal-iżolament tagħna, Marija. Int li jsejħulek fil-favellas tal-Amerika Latina u qalb il-binjiet għoljien ta' New York. Għamel ġustizzja
mal-popli mifnija bil-miżerja u għati l-paċi interjuri lil popli mxebbejn bil-ġid. Nebbaħ bil-kuraġġ lil tal-ewwel u bil-ħlewwa lit-tieni. Roddilhom il-ferħ tal-ħajja sakemm għad jiddonaw it-tnejn li huma sa fl-aħħar flimkien salmi tal-libertà. Komplu kważi semmija, nirriflettu flimkien dwar Omna Marija. Dan it-titlu li jgħid Marija hi mara li taf tisfen. It-titlu bdiltu fl-aħħar mument qed jgħidilna Tonino Bello, imma xorta ħankellimkom fuq dak li kont ippjanajt li ngħid, jiġifieri fuq ir-relazzjoni ta' Marija mal-mewt. X'għandha x'taqsam il-mewt ma' sfin. Irrid nispjegaħħulkom minnu fih. Dan l-aħħar jiem, qed jgħid Tonino Bello dejjem, bdejt naqra ktieb fuq il-Madonna miktub minn professoressa magħrufa tal-antropoloġija. U rnexxieli nibqa' għaddej kważi sa tmiem mingħajr ma jdejjaqni xejn, ma bdietx idejjaqni. Meta proprju qal fl-aħħar paġni sibt frażi li deritli peżanti daqs inġurja li tajt Marija ma tista' qatt tisfen. Alla tiegħi, fil-ktieb hemm mar minn hekk, għax jipprova jwaqqa' l-isħaq veritajiet li dawk li jemmnu dejjem stqarru dwar il-Madonna. Imma waqt li ma tantx skandalizzani iż-żuffjettar arroganti bit-tnissil bla teba' jew bil-maternità verġinali tagħha tal-għaġeb kemm tatni fastidju l-insinwazzjoni li Marija ma kinitx taf tisfen. Kelma waħda derli sagrileġġ enormi dan, offiża kbira lill-umanità tagħha. Delitt kontra dak li jagħmilha l-aktar għażiża. Il-ħlewwa komuni irreżistibbli li turi Mawlit Eva. Fil-fatt, x'hemm moħħbi taħt din il-frażi Marija ma kinitx taf tisfen, jekk mhux l-istqarrija li Marija ma kellix ġisem bħal tan-nisa l-oħra u li tagħha kienet femminilità biss bil-kliem, jew waħda hekk maqtuwa u vaga li tagħmel impossibbli għaliha li din tidher fil-ġesti tat-tidwir ta' żifna. Ma jidrilkomx li tkun tidaj jekk biss tissuspetta li Marija kienet ħlejqa nieqsa minn kull passjoni, fqira fil-ħerqa, sajma misħana tal-qalb umana, itturmentata biss minn samu astinenza Marija, għall-kubtejja quddiem il-mirja kiesħa tal-kontemplazzjoni, mingħajr dak it-tqanqil ġewwieni li jisplodi propju fil-grazzja tal-kant u fit-twessih korporju tar-ritmu. Li Marija kienet esperta fis-sfin tgħidulna kelma spija preżenti fil-vokabolarju tagħha meta tgħid Marija l-ispirtu tiegħi jifraħ. Ġejja mill-Latin ex sultare li tfisser appuntu
jitqabbes lawn u len. Jiġifieri, meta Marija tesklama l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi, mhux biss tikxfilna il-kompetenza mużikali straordinarja tagħha, imma ġalna nissuspettaw li l-Magnificat għannietu tisfen Marija. Tisfen u tkanta il-Magnificat. Xi ħadd forsi jaf jistaqsi għaliex qed nisħaq daqshekk fuq din l-attitudni artistika ta' Marija. Il-tweġiba hi sempliċi. Ma jiflaħx għal-mewt min ma jiflaħx jisfen. Mela li tgħid li Marija ma tista' qatt tisfen ifisser li jżommha bogħod minn dak li l-mewt u s-sfin għandhom komuni bejniethom li hu l-qtuħ ta' nifs, l-uġigħ qawwi tal-agonija, il-ġbit doloruż tal-ġisem. Tkun qed tbattal mill-valur salvifiku tagħha id-tbatija tal-Madonna u tfaqqar il-misteru tal-Addolorata minkejja is-seba' sjuf li jinfdu lill-qalba għal spettaklu li jiġbed l-għajn imħejji minn Alla għal raġunijiet funzjonali xenografiċi. Tkun qed tqisha lil Marija bħala sieħba distakkata tal-ieħor, espert huwa wkoll fis-sfin li imma Iżajja jsejjaħlu bniedem li bata u kien jaf x'inhu il-mart. Kelma waħda, tkun qed taqla barra lil Marija mix-xenarju tal-ġimgħa l-kbira li fih tirreċita bħala protagonista bis-Swid Ġesu id-dram tal-fidwa tal-bniedem li issa wasal fl-aħħar battuti tiegħu. Ekku b'qalbna mimlija għena induru lejn din omna eżis semmija u ngħidula. Santa Marija, mara li taf xi jfisser tisfen, imma wkoll mara li taf sew it-tbatija. Siebek diġà minn taħt is-salib kif ħadd tibdel f'ritmi ta' festa l-aħħar tħarħir ta' ibnek. Għenna nifhmu Marija li t-tbatija mhijiex l-aħħar xatt tal-bniedem, imma hija biss l-intrata obbligatorja li minnha rridu ngħaddu biex inħallu l-bagalji għax ma nistgħux nisfnu bi gwardarobba sħiħa f'idejna. Aħna ma nissugrawx nitolbuk Marija la id-don tal-anestesija, lanqas l-essenzjoni mit-taxxi tal-imrar. Nitolbuk biss li fil-ħin tal-prova tħarisna mill-biki tal-iddisprati. Santa Marija, mara li taf sew kif tisfen. Jekk nitolbuk tibqa' qrib tagħna fis-sija tal-mewt tagħna tal-ġisem, dan għaliex aħna nafu li jint il-mewt ġarrabta tas-sew. Mhux daqstant dik tiegħek, dik għexta għal ftit Marija, għax hi waqfet il-membri ta' ġismek kemm għal ftit waqtiet qabel l-aħħar qabża tas-sew ħafifa lejn is-sema. Imma l-mewt assurda, vjolenti ta' ibnek. Aħna nitkarbulek Marija. Ġeddet għalina fil-mument l-aktar għoli il-ħlewwa li wrejt ma' Ġesu meta minn nofsinhar il-quddiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sa tlieta f'dawk is-sigħat mudlama miksura biss mill-aħħar nifsijiet tqal tal-ikkundannat.
Forsi inti sfint madwar is-salib il-lamentazzjonijiet tiegħek ta' tittallab li x-xemx terġa' lura. Għalhekk, mara tal-Eklissi totali, tenni ż-żifna tiegħek madwar is-slaleb ta' wliedek. Jekk ikun hemm int, id-dawl ma jdumx ma jfitx Marija. U anki l-patibolo l-aktar traġiku jwarrad bħal siġra fir-rebbija. Santa Marija mara li taf x'inhi ż-żifna, femna li l-festa hija l-aħħar vokazzjoni tal-bniedem. Kattar mela il-ħażniet ta' kuraġġ tagħna, irdoppja l-provisti tagħna ta' mħabba kebsilna bil-ħeġġa l-imsibaħ tat-tama tagħna. U għamel Marija li fin-nixfiet spissi ta' ferħ li jimmarkaw jiemna. Ma nedewx nistennew bil-fidi lil dak li sa fl-aħħar qatt jiġi biex jibdel fis-sfin il-għali u li xkejjer fil-bies ta' festa. Grazzi, grazzi ngħidula Marija tat-talib u l-kuraġġ li qed tagħmel lili u li semmija f'kull programm. Sellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Marija, Malla.